Bernard Grech spiċċa jiddefendi l-kawża li l-istrateġista tiegħu Chris Perugin fetaħ kontra l-istazzjonijiet politiċi, konxu li l-ingaġġ ta' Perugin qajjem l-irwiefen mal-ħaddiema tal-Midja Nazzjonalista għaliex daħlilhom lil min irid itelfilhom ħobżhom. Ma' One News Bernard Grech spiċċa jmeri sewwa magħruf. Gidba hija li ngħidu li dik hija kawża kontra l-istazzjonijiet tal-partiti. Dik mhijiex hekk. Kien hawnhekk fejn il-ġurnalista One News innota li l-għan prinċipali wara din il-kawża kien li jingħalqu l-istazzjonijiet politiċi. Iżda anke hawnhekk il-kap nazzjonalista baqa' ma ħax pożizzjoni kontra din il-kawża. Li f'dik il-kawża l-għanijiet tagħha kien li nara innet l-wan naħseb hawnhekk nagħmlu. L-għanijiet ta' dik il-kawża ma jistax ikun qogħdu nduru daqshekk. L-għanijiet ta' dik il-kawża hija illi dan il-pajjiż fl-aħħar jeħles mill-partiġaniżmu. Sorsi ta' min joqgħod fuqhom mill-Midja Nazzjonalista għalulna kif il-fatt li għal darb'oħra Bernard Grech reġa' għażel in-naħa tal-istrateġista tiegħu Chris Perugin, l-eks kap eżekuttiv tal-Lavin Malta, qajjem rabja fost il-ħaddiema. Għalulna kif bil-pożizzjoni li ħajlħat dwar din il-kawża tefa' dubju serju fuq il-ħaddiema tal-Media Link dwar kemm il-kap tagħhom ser ikun qed jipproteġilhom xogħolhom meta jiġu assi u no.